Meqjusa bħala oażi ta' paċi fil-qalba tal-Mekka tad-divertiment, il-Millennium Chapel f'Paċeville tilqa' fiħdana li kull min jixtieq ftit mumenti ta' rifuġju kien f'dinja spiritwali li afferm il-bot mill-materjaliżmu u l-istorbju tal-madwar. F'intervista ma' TVM News, Father Hilary Taliaferro li fil-passat kien jaħdem ukoll bħala ġurnalist u kien involut ferm fl-isport, jgħid li jittama li dan l-ispazju f'Paċeville joffri sensazzjoni ta' wens u faġar, partikolarment lil dawk li huma mwera u vulnerabbli. Hemm l-imħabba, hemm kollox. Hawnhekk huwa mibni fuq l-imħabba. Father Hilary li llum għandu 90 sena jirrikonoxxi li dawn iż-żminijiet tal-festi ma jiġux għal kulħadd l-istess. Miliet għal min jitlef xi ħadd ta' għażiż, speċjalment xi suwiċidju bid-droga jew xi ħaġa oħra, mart mentali jew xi ħaġa. Il-bidiet mhux sabiħ. Appella għal mudrija u empatija, partikolarment ma' dawk li qed jiffaċċjaw sfidi fiżiċi u mentali. Aħna l-Millennium Chapel nilqgħu il-kulħadd. Father Hilary jgħid li l-Millennium Chapel ma tħares biss lejn il-ħarsin tal-ħtiġijiet emozjonali. Kull jum mit-8 ta' filgħodu sal-11 ta' filgħaxija, il-post jinfetaħ għar-refuġjati u għal dawk li m'għandhomx għaxja ta' lejla biex jekk ikollhom il-ġuħ jingħataw bezzun u kikra kafè jew te fi kwalunkwe ħin tal-ġurnata. Nhar ta' tlieta u nhar ta' ħamis nofrulhom ikla sħuna. Kull nhar ta' tlieta u nhar ta' ħamis. Imbagħad dal-ħabta tal-miliet għandna benefattur li joffrilna restorant hawnhekk ġew Paċeville illi niġbru mal-150 ruħ. U għal dawk li ċirkostanzi ġeluhom jibdew jiddubitaw mill-fidi, Father Hilary għandu messaġġ ta' tama u ħeġġeġ għal valuri universali tal-imħabba, il-mafra, l-qsim tal-ġid mod ugwali u l-altruizmu. Il-messaġġ tiegħi huwa ma trix tieqaf ma trix taqta' qalbek, tittamel kuraġġ, jiġrilhom x'jiġrilhom fil-ħajja, Alla se jkun ħdehom, anki jekk mhux qed jindunaw bih. Alla hemm qiegħed żgur naċċerthom jien. U allura dan il-mument jgħaddi u jsibu mumenti aħjar jekk ikollhom il-kuraġġ li jiġġilduha.